Id-direttur tal-ħabs Alex Dalli qed jibqa' jirreżisti li jagħtina intervista quddiem kamera għax skontu trid timxi mal-protokolli. Fl-aħħar jiem Net News iltaqa' mad-direttur fil-faċilità korrettiva ta' Kordin iżda meta staqsejnieh fejn għall-kamera tal-ħabs biex tirrekordja l-intervista u qalilna li se jkellimna bla cameras għax hekk huma il-protokolli u miegħu kien hemm 3 persuni oħrajn. Waqt li konna l-ħabs tlabna lil Alex Dalli jaħodna naraw il-famuż siġġu li ħafna jirreferu għalih bħala s-siġġu tat-tortura jew is-siġġu tal-kastig. Madankollu u rrifjuta kategorikament. Fl-istess waqt iżda insista li dan huwa siġġu mediku filwaqt li konfermalna li dan is-siġġu verament qed jintuża u li qed jintuża fuq ordni tat-tobba. Dan lider skomdu ferm jitkellem dwar dan is-siġġu u minkejja li tlabnieh għal darba darbtejn biex narawh, baqa' jinsisti li dak kollu li kellu xjajt dwaru kien qalu u baqa' jirrifjuta li joħodna narawh. Staqsejna wkoll dwar l-inkwatru li kellu mdendel fl-uffiċċju tiegħu li kien jgħid li u x-xogħol tagħna li nagħmlu l-biża' b'dalli jgħid li dan kien intis biex iwassal messaġġ lill-uffiċjali tiegħu. Iżda mistoqsi kienx qed iħeġġeġ lill-uffiċjali jnisslu l-biża' fost il-ħabsin u qal li ma rridx ifisserek. Dalli tkellem ukoll dwar il-pjan ta' kura li jsir għall-ħabsin b'mod partikolari għal dawk bi problema ta' droga, fejn qal li l-problema ta' droga f'Kordin hi waħda konsiderevoli. Fil-fatt u tkellem dwar mijiet ta' priġunieri li huma maħkuma mill-vizzju. Id-diskors mar fuq l-aktar mewta riċenti ta' priġuniera, dik ta' żagħżugħa li tilfet ħajjita wara li pruvat tagħmel suwiċidju fil-faċilità. Il-mara kellha l-vizzju ta' droga u kienet qed titlob bil-ħniena li tmexxija tal-ħabs sabiex tiddaħħal b'urġenza fi programm riabilitattiv. Staqsejna lid-direttur x'jiġri meta priġunier jagħmel talba simili, b'dalli jgħid li dawn jintlaqgħu u jgħaddu quddiem bord. Iżda dan il-bord jara dawn it-talbiet darba biss f'xahar. Għalhekk il-priġunier ikollu jibqa' jistenna għal tul ta' żmien, anke meta jkun każ urġenti, bħalma evidentement kien dan tal-aħħar.